Id-direttur tal-Istrateġija u l-Implementazzjoni ta' Policy Marisa Pisani qalet li 11 il-kunsilli lokali qed jibbenefikaw mill-iskema l-aktar ġonna fil-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. L-iskema msejħa Community Garden Scheme għandha lan li tkompli tagħti aktar spazji miftuħa lin-nies. Il-Kunsilli lokali permezz ta' din l-iskema qed jissottomettu proġetti ta' manutenzjoni żgħira, vodi ma jkunx proġett fully fledged, ma jkun ta' ċertu manutenzjoni żgħira. Jikkonsisti f'diversi affarijiet, jista' jkun manutenzjoni ta' ħitan, ta' bankijiet, ta' fanali u permezz tal-ħaddiema aħna nkunu nistgħu nindirizzaw dawn il-bżonnijiet, ovvjament biex insebbħu l-ambjent, nagħmluh iktar attrajenti, ħalli jkollna iktar parteċipazzjoni tal-komunità ġenerali fih. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli qalet li din l-iskema se titħaddem mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali u se jkunu tisiru aktar spazji ħodor kull fejn hu possibbli biex iż-żoni urbani jkunu aktar b'saħħithom. Qalet li permezz ta' dawn il-ġonna fil-komunitajiet se jkun qed jiġi provdut spazju għar residenti fejn ikunu jistgħu jiltaqgħu jitalmu minn xulxin u jkabbru frott, ħaxix, xejjex aromatiċi u fjuri waqt li jistgħu wkoll jagħmlu attività fiżika. Fost il-lokalitajiet li se jibbenefikaw minn din l-iskema hemm Ħal-Balzan, Ħallija, Is-Swieqi, il-Fgura, Ħal-Qormi, Birzebbuġa, il-Gudja, Santa Venera, ir-Rabat, iż-Żurriq u l-Qala.